Għall-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, is-sitwazzjoni f'pajjiżna bħalissa b'rabta mal-pandemija hija stabbli. Dan minkejja li ta' kuljum qed ikollna medja ta' 140 każ ġdid u għal minn hekk bejn 3 u 4 fatalitajiet kuljum. Il-fatt li qegħdin nżommuha stabbli sa issa u b'responsabilità ta' kulħadd huwa tajjeb. Fi ftit pajjiżi fosthom f'Malta, ir-rata tidher għalissa tidher li stabbilit ruħha u żiedet vera imma b'bajtx iżid. Sal-lum x'għada ma nafx se jiġri. M'għadhomx tal-għajn bir-rata li kienu tal-għajn f'Settembru u fil-bidu ta' Ottubru. Għadhom għolin, jistgħu jkunu iżjed għolin, imma r-rata ta' żieda ma baqgħetx hemmhekk. Meta kien qed jieħu sehem f'intervista waqt il-programm l-erba' fost il-ġimgħa fuq ix-xandir tal-Istat, Chris Fearn stqarr li x-xhur li ġejjin mhux se jkunu faċli. Il-previżjonijiet huma iva illi l-ar xhur ħajkunu Novembru. Sissa ma derx illi kien għar minn Ottubru, imma dik kienet il-previżjoni li ħajkun għar. Diċembru, Jannar u Frar. Fearn irġa' appella biex fil-festi tal-miliet ma jsirux staff parties. Parties jiena li qed pjaċir nagħmel. Ma din is-sena le. Ma staqsijawna għalhekk qed nistaqsi. Nagħmluhomx ikla ta' 8 min-nies. Tista' ssir. Dawk ir-regoli aħna tnejdu japplikaw għal-barra għandna nkunu rġiel biżejjed li napplikawhom ukoll għal ġewwa. Il-Ministru tas-Saħħa qal li għalkemm jidher li fix-xhur li ġejjin se jkun hemm vaċċin għal kontra dan il-virus, il-COVID xorta mhux se jisparixxi. Illi ikonna l-vaċċin fl-ewwel ġimgħat tas-sena li ġejja u nkunu nistgħu nlaqmu l-maġġoranza tal-poplu tagħna sas-sajf li ġej. Però ħajibqa' il-coronavirus mhux se tisparixxi, imma mhux se tibqa' l-epidemija, mhux se tibqa' l-pandemija. Fearn jinsab ottimist li jekk il-vaċċin ikun effettiv fis-sajf li ġej Malta tkun ħarġet minn din il-pandemija. Is-sena d-dieħla nkun nistgħu nibdu nlaqmu n-nies, ikollna biżżejjed vaċċin biex nlaqmu l kulħadd u jekk kollox jimxi skont kif qed jidher issa jistgħu jinbidlu l-affarijiet. Imma skont kif qed jidher issa, is-sajf li ġej nkunu ħriġna minn din il-pandemija. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri saħaq li bħalissa pajjiżna qed jesperjenza sitwazzjoni li trid tittieħed bis-serjetà. Qal li l-messaġġi konfliġġenti li qed jingħataw mill-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna qed ikomplu jfixklu lin-nies dwar kif għandhom jaġixxu f'din il-pandemija. Fid-dawl ta' dan kollu l-Oppożizzjoni temmel li għandu jkun hemm aktar infurzar. Hemm bżonn ta' azzjoni immedjata issa u bħala oppożizzjoni nemmnu li għandu jkun hemm aktar infurzar, għandu jkun hemm aktar testing, speċjalment fejn għandek gruppi kbar ta' nies f'post wieħed bħal fabriki, bħal skejjel biex hemmhekk inti tkun tista' tikkontrolla l-firxa tal-virus. Jekk mhux se nikkontraw il-firxa Mark, jiġifieri l-spread tal-virus, ħajkonna konsegwenzi mhux illum ħanarawhom ġimgħa oħra. Stephen Spiteri qal li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra il-lockdown u għalhekk għandha tingħata priorità assoluta lis-saħħa sabiex ikun evitat li jsir lockdown sfurzat.